Infetħet l-ewwel librerija fih dan l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali li hija magħmra b'numru ta' kotba, letteratura, volumi ta' liġijiet u ġurnali online. Din il-librerija se sservi ta' spazju għal riċerka, taħriġ speċjalizzat u anki bħala post fejn l-avukati fih dan l-uffiċċju jistgħu jirriċerkaw u jippreparaw bl-aħjar mod possibbli għal qadi ta' dmirijietom. Il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard saħaq kif din il-librerija hija parti minn sensiela ta' investiment li l-Gvern qiegħed jagħmel fil-ġustizzja, inkluż fl-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. U għafakkar kif titaxxurilu ġifirmat l-ewwel ftehim kollettiv biex jitjiebu l-kundizzjonijiet ta' dawk li jipprestaw servizz f'dan l-uffiċċju u fix-xhur li ġejjin se jkomplu jiġu ppreżentati aktar inizjattivi. L-Avukat Ġenerali Dr. Victoria Buttigieg spjegat kif l-investiment f'dan l-uffiċċju huwa ċentrali fl-istrateġija li ġiet adottata fl-istess uffiċċju u b'dan l-investiment għandha titjieb l-esperjenza tal-ħaddiema fih dan dawn l-uffiċini. Preżenti għal ftuħ tal-librerija kien hemm l-avukati, il-prokuraturi legali u l-ħaddiema fih dan l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali, kif ukoll is-Segretarju Permanenti tal-Ministeru għall-Ġustizzja.